sifini bix-xampanja żejjedna sala b'karti kollha lwin. Ilbisna l-isbaħ libsa l-okkażjoni u tlikna li fien fwiħa mal-ħaddejn. Imlejna kull fasum bi fjuri friski, xabxabna sama tarxu dawn l-idej. Hawn siġuni għes fuq il-mejda mżejna li vita liħ ma kiteb għattu qatt. Illi kan ħliet kif ismu biss issemma u mija wħadd ma rid li jsir xi patt. Waqas kieċin smajna kif arridek illilek nieħu boża u b'rispett fuq l-imħadda bajda xkejkna u ħelwa il-maħna tal-arajjes iċ-ċurket u fuq dil-mejda der kulħadd jitbissem sakemm der fuqna raġel mill-aħjar. Staqsina fejn hu postu fuq dil-mejda u tkellem ton miksur jiftijem ċar. Hawn siġuni għes fuq dil-mejda mżejna li vita liħ ma kiteb għattu qatt. Illi kan ħliet kif ismu biss issemma u mija wħadd ma rid li jsir xi patt. Ma kienx hemm posta li fuq din il-mejda, ma kienx hemm posta għal dan ir-raġel kwiet. L-arajjes ma ridux li jkun preżenti, ma kienx hemm bżonn il-barka ta' żmien. Hawn siġuni għes fuq il-mejda mżejna li vita liħ ma kiteb għattu qatt. Illi kan ħliet kif ismu biss issemma u mija wħadd ma rid li jsir xi patt. Grazzi.